Sena wara li żewġ kummissjonanti tal-funerali u care worker tresqu l-qorti b'akkużi relatati mal-kisba u l-użu bla permess ta' informazzjoni personali maħruġa mill-isptar, Net News jista' jikkonferma li dan l-abbuż baqa' għaddej xorta waħda. Dan hekk kif waslitilna informazzjoni li episodju simili seħħ fl-aħħar jiem meta raġel miet alla-rrieda fir-residenza tiegħu u l-qraba tiegħu rċivew telefonata minn persuna li ddikjara li huwa direttur tal-funerali. Kien għadna xxukjati u qed ninformaw lil qrabatna meta nirċievu telefonata minn persuna li staqsietna jekk għandniex bżonn is-servizzi tagħha, iddikjara magħna qarib tal-persuna li tilfet ħajjitha. Ir-raġel miet kmieni filgħodu ftit tal-ħin wara ddaħħal l-isptar Mater Dei. Kienu għaddew biss madwar 7 sigħat mill-wasla tiegħu fl-isptar Mater Dei li huma rċivew din it-telefonata l-ewwel xogħol filgħodu għal ħabta tad-disa. Dan minkejja li lanqas il-qraba kollha tar-raġel ma kienu għadhom jafu b'dak li seħħ. Sfortunatament il-qraba tar-raġel li miet ma jistgħux jidentifikaw min kien il-persuna li ċemplilhom u lanqas jivverifikaw jekk fil-verità huwiex kummissjonant hekk kif dan ma identifikax ruħu. Dan huwa abbuż serju li qed jagħmlu xi wħud. Aktar minn sen ilu l-gvern kien imwissib dak li għaddej u ntqal li ttieħdet azzjoni, imma milli jidher ma sar xejn jew ma sarx biżżejjed biex l-informazzjoni personali ma tibqax toħroġ mill-isptar bla permess, iddikjara qarib ta' din il-familja li ddeskriva li l-familja tinsab imweġġa b'dak li seħħ. Dan il-każ huwa pjuttost simili għal dak li seħħ fi frar tas-sena li għaddiet għalkemm dakinhar il-kummissjonanti kienu marru personalment quddiem id-dar ta' qarib ta' pazjent li kien miet fl-isptar tal-onkoloġija. Bis-sitwazzjoni li titqies min nies fis-settur bħala xi ħaġa li saret pjuttost komuni, wieħed faċilment jinnota kif każi simili imorru lura għal diversi snin. Fost oħrajn fl-2014 kienu diversi l-persuni li fuq il-medja soċjali ddikjaraw li ġew ikkuntattjati minn kummissjonanti li offrewlhom li jieħdu ħsieb il-funeral tal-eżis tagħhom minkejja li qatt ma kienu għaddew il-kuntatti personali tagħhom lil ħadd.